Il-ħadd filgħaxija l-Pulizija wettqet diversi ispezzjonijiet fl-inħawi ta' Taqali brabta ma' rapporti ta' sewqan perikolus u tliela illegali. Waqt li l-Pulizija kienet fi triq San Ġagbu f'Ħattart semmet żewġ vetturi jinstaqu b'veloċità eċċessiva u deru li kienu qed itelqu. Il-Pulizija segwit il-vetturi u notat li s-sewwieqa jinjoraw is-sinjali tat traffiku, jagħmlu manuvri perikolużi u allura joħolqu riskju serju għal nies oħra fit-triq. Sussegwentament il-vetturi ġew imwaqfa fejn is-sewwieqa żewġ ġuventur ta' 18-il sena ġew identifikati u infurmati li se jinħarġu akkużi fil-konfront tagħhom. Aktar tard waqt li l-Pulizija kienu fuq ronda fil-Mosta, innutaw tliet vetturi oħra jinstaqu b'veloċità eċċessiva. Wieħed minnhom saħansitra jipprova jaqbeż billi jgħaddi kontra traffiku. Il-Pulizija rnexxilhom iwaqfu waħda mill-vetturi fejn ġie identifikat is-sewwieq u ftit tal-ħin wara nstabu wkoll iż-żewġ vetturi l-oħra. Bil-bqija tax-xufiera jiġu wkoll identifikati. It-tliet sewwieqa żewġ ġuventur ta' 21 sena u l-ieħor ta' 26 sena ġew infurmati li se jinħarġu akkużi fil-konfront tagħhom. Intant fi stqarrija l-Pulizija fakret li s-sewqan perikolus u tlielaq fit-toroq jipperikolaw il-ħajja fil-waqt li l-korp se jkompli jieħu azzjoni kontra min jikser il-liġi u jpoġġi lil ħadd ieħor f'riskju.